L-aħwa Giorgio Alfred De Giorgio magħrufa bħala ċ-Ċiniż u l-fulu tressqu l-qorti mixlija b'akkużi ġodda fosthom dawk ta' ħasil ta' flus. Magħhom tresqet ukoll is-sieħba ta' George anka Adelina Pop, Rumena ta' 33 sena, huma wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest tal-mara. L-aħwa De Giorgio Vince Muscat magħruf bħala l-koħħu jinsabu mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u bħalissa qed jinżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija mexxija mill-Ispettur Antonovic Muscat u l-Assistent Kummissarju Ian Abdilla eżaminat il-mod ta' kif l-imputati kienu qed jgħixu ħajja lussuża u li kellhom fil-possess tagħhom karozzi lussużi u dajjes meta fl-istess waqt iddikjaraw li ma jaħdmux. Fil-fatt l-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Caruana Galizia kienet tinvolvi wkoll it-transazzjonijiet bankarji u l-flus li kellhom. Fil-fatt il-Pulizija sabet biżżejjed evidenza biex takkużahom b'ħasil ta' flus u biqlieħ minn attività kriminali. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ imma laqgħetx it-talba l-ħelsien mill-arrest tal-mara u lanqas iddivjet fuq isimha dan wara li l-avukat David Gatt li qed jidher għalija sostna li l-mara qed tieħu ħsieb 4 tfal li għadhom minuri. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata t-talbiet tad-diviża minħabba l-fatt li l-akkużi iġorru magħhom pieni ħorox. L-Ispettur Muscat qal ukoll li hemm diversi xhieda li jridu jiġdu brabta ma' dan il-każ. Fid-dawl ta' dan il-Maġistrat Mikallef Stafraċ talbet lill-prosekuzzjoni biex tressaq il-provi u tella x-xhieda li għandha bl-aktar mod effiċjenti u malajr. Waqt li fil-qorti l-aħwa De Giorgio konfermaw li ma jaħdmux anka Adelina Pop qalet li mara tad-dar. Għal-ħin twil hija ġiet innotata titkellem mas-sieħeb tagħha George De Giorgio. Fl-awla u fil-kuruturi tal-qorti u kif ukoll barra l-qorti kien hemm il-preżenza qawwija tal-uffiċjali tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u l-Pulizija lebsin il-baraklava sewda flimkien ma' uffiċjali oħra mit-taqsima tal-kriminalità ekonomika fih dan il-korp tal-Pulizija.